Illum se naqbad ma' suġġett illi jolqot lil dawk kollha illi għandhom kumpaniji f'Malta, intrapriżi f'Malta. U miegħi għandi lill-kap eżekuttiv tal-Malta Business Registry lil Dr. Geraldine Spiteri Lucas. Forsi taħsbu dan soġġett tedjanti, mhu tedjanti xejn għaliex għandna eluf kbar ta' kumpaniji u x-xogħol li jsiru huwa inkredibbli. Dr. Spiteri Lucas, l-ewwel nett, bħala Malta Business Registry kemm għandkom kumpaniji reġistrati magħkom? Grazzi tal-istedina Marija. Mela, aħna għandna 58,000 kumpanija attiva reġistrata magħna. Ħafna, 58,000. Dawn il-kumpaniji kollha Maltin? Le, ġifieri għandna nofsi huma Maltin, il-kumplament huma Maltin u barranin jew anke saħansitra barranin waħedhom, ġifieri differenti divers ħafna. U x'tip ta' negozji huma? Forsi tgħidli eżempji ta' tip ta' negozji li jaqgħu taħtkom. Huma kwalinkwe tip ta' attività, ġifieri minn IT, manifattura, construction, ġifieri hemm ħafna tipi ta' attivitajiet li jsiru. Allura bħala Malta Business Registry, il-kumpaniji barranin li operaw f'Malta, jaħdmu għaw Malta, naf pereżempju fis-settur tal-gaming, dak ukoll jirdu jgħaddu minn taħtkom? Mela, jekk inti għandek kumpanija Maltija li bħala sit għandek kumpanija barranija, il-kumpanija Maltija tirreġistra però ssib id-dettalji wkoll tal-kumpanija barranija. Interessanti. X'tip ta' xogħol tagħmlu magħhom? Ġifieri mela jiena llum ħanifforma kumpanija. U xi trid tagħmel biex jiena bil-forsi ma nistax naħrabha, ġifieri jiena din hija mod legali u x'hekk irid niġi ma nistax m'hemm ebda kumpanija li mhix irreġistrata magħkom? Le. Ma tistax. U l-kumpanija tkun reġistrata biex ikollha dak li ngħidula l-personalità ġuridika, x'inhi l-kelma komplessa. Eżatt, nispjegaw ftit. Personalità ġuridika tfisser li jiena u inti nies qed nitkellmu ma' xulxin, ġifieri qed naraw lil xulxin. Kumpanija tista' tagħmel dak kollu jiena u inti nagħmlu, nidħlu f'kuntratt, immorru l-qorti, nfittxu lil xi ħadd. Iżda kumpanija mhux qed narawha hi fittizja. U għaldaqstant, peress li hemm dan nuqqas ta' personalità biex ngħidu hekk, ikonna aħna bil-fors nagħmlu livell ta' trasparenza. Ġifieri kull kumpanija li tkun qed topera Malta tiġi reġistrata u tkun magħmula għal pubbliku wkoll. Ġifieri għandna reġistru pubbliku, l-MBR, li f'dan ir-reġistru pubbliku issib l-informazzjoni bażika ta' kull kumpanija. Ġifieri jekk jiena nidħol fis-sit elettroniku tal-Malta Business Registry, naf l-isem tal-kumpanija se nsib id-dettalji dwarha? Iva. U x'ħansib, x'tip ta' dettalji? Ħassib fejn irreġistrata dik il-kumpanija, l-isem ovvjament meta ġiet inkorporata, min huma d-diretturi, min huma s-sidien ta' dik il-kumpanija, kif ukoll financial statements, min kienu d-diretturi ta' qabel, min kienu nazzjonisti ta' qabel. L-informazzjoni ta' dak kollu li tiġrila kumpanija tul ħajjita kollha, mill-bidu sa tmiem. Sewa, u jekk kumpanija tiġi xolta tinformak ukoll, jridu jinformawkom ukoll. Iva, dik hija xi ħaġa vera importanti, ġifieri jekk inti għadek imniżla fuq ir-reġistru tal-MBR tidher bħala attiva, dak ifisser li inti għad għandek il-personalità ġuridika u tista' tidħol f'kuntratti. Jekk il-kumpanija konċoljejta u ma nformajtx l-MBR, dak ifisser li jekk b'mod fraudolenti inti tħall f'xi kuntratti f'dak il-perjodu bejn li xogħlijiet u li ma nformajtx l-MBR, dak il-kuntratti xorta tittonorhom. Intom ġieli tmorru l-qorti, ġifieri tieħdu xi azzjonijiet kontra ċertu kumpaniji li taraw li qed joperaw b'mod mhux legali? Mmorru spiss, ġifieri speċjalment fuq penali. Għax inti li żżomm kumpanija mhix xi ħaġa faċli, ġifieri inti tittamel rapportaġġ, ħafna mir-rapportaġġ isir fi żmien 14 jum mit-tibdil ta' direttur pereżempju ta' registered address. Jekk inti ġibilna n-notifika tard, hemmhekk se teħel il-penali, il-kumpanija se teħel il-penali. U ħafna drabi l-kawżi jkunu f'dak is-sens. Jew inkella naraw li kumpanija ġiet abbandonata totalment, ġifieri m'għaddix iġġib financial statements, dik fisser li ta' preġudizzju għal terzi persuni li jkunu qed jikkontrattaw magħha, għax di tajjeb Marja li ngħidu illi meta kumpanija tkun fallit, jista' jkun li tfalli
kumpaniji oħra li jkunu qed jikkontrattaw magħha. U jibatu min jagħmel is-servizzi magħhom u l-ħaddiema eventwalment. Intom qed tipproteġu meta tieħdu azzjoni fil-verità. Niġu issa l-inizjattivi ġodda, kont qegħdin nitkellmu dwar li issa l-MBR ħadd tidħol ukoll fuq is-settur agrikolu kif? Iva, mela fid-dinja tal-lum tajjeb li tispeċifika. U għalhekk varajna studju sabiex naraw kif nistgħu ngħinu il dawk il-bdiewa li għandhom ħafna suċċess. Jiġifieri jagħmlu prodotti, ħafna minnhom jesportaw biex jimirħu iktar. U għalhekk ħelqna din l-istruttura ta' kumpanija, qed insejħula kumpanija agrikola, jiġifieri jistgħu jirreġistraw biss il-bdiewa li jkunu il-shareholders, il-majority bħala sit qed nitkellmu u jkunu wkoll id-direttur. Iżda magħhom jistgħu wkoll ikollhom nies oħra biex jgħinuhom fil-manifattura tal-prodotti. Ġifieri biex nifhem aħjar qed tgħinhom jiffurmaw kumpanija jew diġà jkunu ffurmaw għall-kumpanija? Ġifieri tista' tapplika tnejn li huma, ġifieri jew għandek kumpanija eżistenti u ddawwarha f'kumpanija agrikola, jew inkella inti bidwi sa issa kont waħdek self-employed u tixtieq illi tiftaħ kumpanija pereżempju ma' tfal. U hemmhekk inti meta tiftaħ kumpanija għandek il-brand name, għandek is-suċċessjoni li iktar ħatimxi b'mod faċli. U qed tgħinuhom intom ġifieri biex jagħmluha. U mbagħad ukoll rajt li anke intrapriżi taż-żgħażagħ il-Youth Enterprises x'qed tagħmlu f'dan ir-rigward? Din inizjattiva vera ġdida l-ewwel fid-dinja li għamilna xi ħaġa simili, ġifieri llum jekk tħares lejn kumpanija normali hemm restrizzjoni illi tkun direttur jekk ma jkollokx 18 sena l fuq. U rajna illi kien hemm gap, ġifieri jsiru ħafna inizjattivi ma' żgħażagħ ta' 16 sena fejn daw jagħmlu prodotti u mbagħad ibjawhom lin-nies. U ġieli jagħmlu profitt, ġifieri u ġieli tkun kunċett vera tajjeb. Però jridu jistennew sentej biex imbagħad jiftħu kumpanija. Allura li għamilna kien illi rajna x'għandhom bżonn daw iż-żgħażagħ, ġifieri aħna qed nitkellmu tfal ta' 16 sena. Tfal ta' 16 sena, żgħażagħ ta' 16 sena li ħajftħu kumpanija, żgur ma jistgħux ifallu. Ifallu mhux fil-prodott, tfalli li qed tixtri aktar milli tbieħ, allura fallejt. Ġifieri aħna għedna mela f'din l-istruttura ħanqabdu mentor li jkun a business person, esperjenzat u għandu l-kwalifiċi meħtieġa fejn ħajkun qed jimmenterja lil dawn iż-żgħażagħ tul il-ħajja ta' din il-Youth Enterprise. Ukoll rajna illi fiż-żgħażagħ huwa importanti mhux li għandek il-prodott u għamilt suċċess, jista' jkun għamilt prodott u għaddew is-sena u nofs sentej tal-kumpanija, di tista' tkun bejn 16 u 18 sena biss, u tgħid orrejt il-proġett ħajnalaqgħu hekk. Però aħna rajna li ridnija tkun esperjenza anke għal dawk iż-żgħażagħ li għadhom jistudjaw. Ġifieri u għalhekk għandna 20 siegħa ta' studju fuq financial literacy u wkoll life skills. Financial literacy jekk nieħu eżempju vera sempliċi, jien naħseb hekk immorru fil-ġenerazzjoni tagħna ftit jafu kif tinħaddem loan, ir-repayments tal-bank, ftit jafu kif tinħaddmilhom il-paga, xi ħaġa vera bażika. U daw ħankunu qed nagħlmuhom fil-Youth Enterprise. Iva, daw il-courses ħajkunu b'xejn biex nissapportjaw l-żgħażagħ li jkunu interessati li jibnu daw il-business. Jekk il-prodott jirnexxi, jistgħu jikkonvertu vera mod faċli għal kumpanija normali kif jalqu 18 sena. U tkunu għattajnuhom intom, ġifieri twasluhom biex jaslu għal interessanti ħafna. U għandkom xi inizjattiva l-kooperattivi wkoll? Mela, il-kooperattivi dal-aħħar imxew magħna f'dik li hija amministrazzjoni. Ġifieri il-bord tal-kooperattivi xorta għadu hemm, xorta għadu jagħtiju il-legal personality, iżda l-amministrazzjoni mxiet magħna. Ġifieri llum fil-baros is-sistema tal-MBR fejn insibu il-kumpaniji ħansibu wkoll il-kooperattivi. U kemm jista' jkun qed naħdmu wkoll biex naraw li daw it-tip ta' strutturi legali li għal-pajjiż huma vera importanti għax għalkemm jaħdmu wkoll b'mod kummerċjali, però l-istruttura tagħhom hija interessanti ħafna. Ara kemm se jkompli jikber dan ir-reġistru. Iva. Jikber ħafna iktar minn 58,000 mela. Dr. Geraldine Spiteri Lucas, grazzi. Suġġett naqra tqil imma suġġett ukoll interessanti ħafna xi jirrifletti ħafna setturi fl-impjiegi f'pajjiżna
ħafna minn nies huma impjegati mal-kumpaniji u allura x-xogħol tagħkom huwa interessanti ħafna. Dik kienet Dr. Geraldine Spiteri Lucas li hija l-kap eżekuttiv tal-Malta Business Registry. Grazzi li segwejtuna.